Dew xogħlijiet ta' emerġenza fuq il-pont tal-Mistra, hekk kif sar magħruf li partijiet mill-istruttura ta' dan il-pont qegħdin friskju li jċedu, xogħlijiet li mistennija jkunu lesti fi żmien erba' ġimgħat biex imbagħad ikomplu l-istudji ħalli jibda xogħol fuq strutturi oħra simili. Din is-sitwazzjoni perikoluża ġiet identifikata l-ġimgħa l-oħra, immedjatament wara ġiet magħluqa l-korsija li twaslek mix-xemxija l-melliħa għas-sigurtà u sabiex ma tkompliex issir aktar ħsara. Fil-fatt, bħalissa diversi esperti qed jaħdmu fuq studji relatati mal-istabilità tal-istruttura sabiex ikunu jistgħu jħejju pjani biex tissaħħaħ parti mill-ħitan li jservu bħala appoġġ għat-triq li tgħaddi mill-partijiet l-aktar qodma ta' dan il-pont. Dawn il-partijiet li għandhom mal-130 sena u qegħdin friskju li jċedu. F'konferenza tal-aħbarijiet l-espert tal-gvern Chris Clark spjega l-urġenza tax-xogħlijiet fil-Mistra. At the moment we found some work which needs immediate attention. Because it's unsafe, and so we've instigated with Transport Malta some emergency repairs to reconstruct parts of the wall, remove some carriageway, reconstruct parts of the wall, rebuild the wall, strengthen it, and then recast the carriageway or reconstruct the carriageway as quickly as possible to get traffic back on the road. Ħalissa dejn ukoll xogħlijiet ta' tħaffin biex tkun tista' tiġi determinata l-gravità ta' ħsara biex ikun jista' jsir ix-xogħol ta' rinforzar qabel ma terġa' tinbena triq ta' fuq l-istruttura. Biex tnaqqas l-inkonvenjenza sewi għatħejjew ukoll ir-rotot alternattivi mill-manikata u l-miżib immarkati b'sinjali ta' devjazzjoni għal dawk li jkunu qed jivvjaġġaw minn u lejn il-Mellieħa sabiex jaslu b'inqas diffikultà u b'inqas dewmien. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch lissen id-dieqa tiegħu dwar il-ħsara li saret fl-infrastruttura kawża ta' snin ta' abbandun. Illi ħalla dan il-pont jiddeterjora għandna ċirkustanza fejn kien wasal. Fil-limitu illi jikorolla parti minnu u allura ħsejna li għandna intervjenu, qed nintervjenu fil-ħin u issa qed naraw ukoll ħarsa ġenerali mal-kumplament ta' infrastruttura simili sabiex niżguraw illi nagħtu dik l-infrastruttura li tixraq lill-pajjiżna u kull min jivvjaġġa. Il-Ministru Borch komplejt kif din id-diffikultà hija wkoll lezzjoni għall-Aġenzija Infrastructure Malta li se titwaqqaf fil-ġimgħat li ġejjin. Fejn fost li rwoli tagħha se jkun hemm spezzjonijiet u manutenzjoni regolari tan-netwerk kollu tat-toroq ħalli tiżgura s-sigurtà tal-infrastruttura.